Wara tant żmien jitkellem fuq korrettezza u jorganizza mass meetings favur politika nadifa, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil ħareġ jiddefendi lil Richard Kakija Caruana u Francis Zamid Dimek. Insista li hemm differenza bejn min iwaqqaf kumpanija u min jgħin biex iwaqqafha. Dettalli ma jneħħi xejn mill-fatt li n-nies Simon Busuttil huma involuti f'dak li tant attakka. La kumpanija fil-Panama hija ħażina li tgħin biex titwaqqaf din il-kumpanija fil-Panama huwa tajjeb u aċċettabbli għalik komdu biha inti dik. Mela ara, kif diġà spjegajtlek, hemm differenza kbira. Din hija differenza illi pereżempju l-Partit Laburista ma femx, illi l-Ministru Owen Bonnici ma femx lanqas il-bieraħ fil-konferenza tal-aħbarijiet illi hija ċara. Ħanerġa' nispjegaħilek forsi tispjegaħilu. Fimta perfettament li qed nistaqsik huwa li tgħin biex tkun setta kumpanija fil-Panama għalik huwa aċċettabbli. Jiena ma tlekx jekk forsi smajt id-domanda li jissettjaw kumpaniji l-Panama, għatlek li tgħin biex tkun issettjata, dik għalik okej? Mhux tal-li risposta fuq din ma ħadniex tal-li Simon Busuttil kien bla kliem meta tlabnieh iserħilna rasna li ħadd min niesu m'għandu subajhim ċabsa batti vera ta' korruzzjoni. Garanzija għandna Dr. Busuttil li daw l-esponenti ma ħadmux għal nies korrotti. X'garanzija għandna? Għandna garanzija jew le? Ejjek jogħġbok, Ruth. Qiegħed tinjorani. Kulħadd titjara, kull min ħajra dik li bħajra li inti tinjorani. Fil-fixla li qabditu Simon Busuttil qal li l-pożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista hija li Malta mhix ġurisdizzjoni offshore. Dikjarazzjoni assurda l-kollox minflok ma wieġeb jekk bħala prinċipju huwiex favur jew kontra min ikollu x'jaqsam ma' kumpanija offshore. Tim, lura l-mistoqsija tiegħek, aħna l-pożizzjoni tagħna hija ċara li l-ġurisdizzjoni tagħna hija ġurisdizzjoni onshore. U x'ħin vera ma kienx fadallu argumenti x'jagħmel sejħilna id-disprati. Ir-raġuni għalfejn il-Partit Laburista hija tiħawwadhom hija x'insab id-dispratu kif tinsab id-disprata bir-rispett kollu llum Miss Bartolo.